Persuni li qed jistudjaw f'livell ta' masters f'diversi suġġetti se jingħataw mill-inqas 2 miljun euro f'boros ta' studju. Dan permezz tal-iskema l-ġdida msejħa Masterit. Permezz ta' din l-iskema anke min mhux gradwat jista' japplika għal fondi. F'dawn il-każi l-Università tevalwa l-esperjenza tal-individwu. Il-Ministru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol Evarist Bartolo spjega li fost l-oqsma li għalihom qed jingħataw il-boros ta' studju hemm dak tal-manifattura, is-servizzi edukattivi, is-settur finanzjarju, trasportazzjoni u loġistika kif ukoll ICT u l-ambjent. Il-budget għal dan it-tip ta' studju żdied għal minimu ta' 2 miljun euro. Dan ifisser żieda ta' 700,000 euro fuq is-sena ta' qabel. It-tibdil fil-kriterji biex ġew inklużi dawk li mhumiex gradwati sar biex jgħinu jippromovi t-tagħlim fost l-adulti, hekk kif Malta hawn rata baxxa fil-livell ta' edukazzjoni terzjarja. Il-korsijiet iridu jibdew sal-aħħar ta' din is-sena u r-rekwiżiti se jitħabbru il-ġimgħa d-dieħla. Is-Segretarju Parlamentari għall-Presidenza tal-Unjoni Ewropea u Affarijiet Ewropej, Ian Borg, esprima s-sodisfazzjon tiegħu għall-inizjattiva li qed tieħu l-Amministrazzjoni tal-Ministeru tal-Edukazzjoni. Jekk dawn il-boros ta' studju ma jittieħdux, il-fondi għalihom jintilfu.